Beda l-proċess li permezz tiegħu il-Power Station tal-BWSC tieqaf taħdem bil-heavy fuel oil u tibda topera bil-gass. Ħabar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika f'Ħażabbar. Nofs l-impjant tal-BWSC matul din il-ġimgħa jopera waqqafnieh milli jopera. Bdejna nżarmawlu l-infrastruttura tal-heavy fuel oil u bdejna biex narmaw l-infrastruttura tal-gass illi ħatkun qed titħaddem is-sistema tal-enerġija Maltija għas-snin illi ġejjin. Il-Prim Ministru sostna li fix-xhur li ġejjin se jidħol it-tanker li se jintuża fl-ewwel fażi tal-proġett. Iżda qal ukoll li biex dan ma jdumx jintuża, diġà beda l-proċess biex tidħol is-sistema ta' pipeline tal-gass li taqgħadna mal-bqija tal-Ewropa. Xi ħaġa li missa ilha li saret, iżda li ma saritx minħabba in-nuqqas ta' rieda politika ta' gvernijiet preċedenti. Xi ħaġa li setet saret 10 u 15 sena ilu u li ħajkun dan il-gvern illi jagħmilha għal ġid tal-ambjent, għal ġid tas-saħħa, għal ġid tal-ekonomija Maltija u Awċija. Il-Prim Ministru saħaq li fil-waqt li dan il-gvern qed jagħmel ir-riformi għandna oppożizzjoni li ma tistax taqbad tard ta' x'inhu jsir. Ma tistax temmen illi qegħdin jsiru dawn ir-riformi, tipprova l-ewwel tgħid li mhux veru qegħdin jsiru tiftakru. Sa ftit ta' xhurilu il-kap tal-oppożizzjoni kien jgħid mhux veru taraħsu l-kontijiet ta'. Qed jgħid jien jiġun in-nies jgħiduli li l-kontijiet għadhom qegħdin jirċivuhom bl-ol insaqsikom lilkom. Il-kontijiet rajtuhom raħsu iva jew le rajtuhom raħsu l-kontijiet. Roħs li jfisser 80 miljun iktar kull sena fil-bwiet tal-familji Maltin u Awċin. Aħna fis-sena fil-verità qed nagħmlu 9 budgets. Il-budget li nħabbru u mbagħad għandek 8 pakketti ta' 10 miljuni li kull sena lil poplu ngħidu lu toqgħodx tistenna l-budget dawn ħantuhomkom kull sena kemm indumu hawnhekk aħna. X'ma tikbirx l-ekonomija, x'ma jiżdiedx il-feel good factor li ħaddieħor jgħir għalih.